Tod! Ċiċ, ma l-interġa ċollu. ċedej tal-sieħ biex kellu tix tal-familja. Għastittara kelb ċoll il-ħat. Kwiet għal-lejla? Kib qasirek ma jdumx ma jibda s-sajf. Ħalli nibdew marru nomu. Imma ħaj, għanna raw s-sajf ġejġu. Jaw, xen għala? Ma għam tismaħħom xid l-aħbarijiet. U aħbarijiet, jieġi kanzunetta rrid nisma. Mux bizzed nisma b'serjeta fuq ix-xogħol. Isma, għadda daqqatajn rġieġa ħad forsi mpejpu sigaret bil-kwiet. Ma jider ħadd tafx. Żgur? Ma naħlifx imma jimma rajt il-ħadd. Wara ma jmux jitfaċċa xi fezzija għax tgħix kemm niġi U fil-kwiet. aħna noqogħdu attenti. U itlob l-Alla ma jinqala ħadd. Arruħ minn għandek, mejjet, kont qed immut għal-sigarret. Għala dal-boħra jmissek inti, eh? Mela. Allura xet l-inqala? X'inqala? L-ewwel ma nafx xet l-inqala. Iva. U mhux daw l-Imbirkin Hitler u Mussolini. Ma għandhomx kif ġisimhom. Għallihom ħajatu l-aqwa li ma jiġux law. Ma kif dawtu bis-serjetà u li jispiċċaw. Ħalla qasek ekkel qegħdin jgħidu l-bareks il-bira. U għaw xi tridhom jiġu jagħmlu jeserqunna l-mos jew. Għada veru, ma tgħix din jensieħbet, ha? Hawn nofs il-flotta Angliża fil-port. Allura, imma mu se jiġri xejta, mbagħad jekk ifettilhom jiġu, nagħmlu kif konna nagħmlu lit-torok fl-assedju, jew inkella kif għamilna lill-Ingliżi ġo strada stretta. Dok kien żmien ieħor sieħbi. Illum jiġu bl-ajruplani. U sakemm jaslu fuq Malta mhux nieħnu niżluhom daw. Inda tisma' bħali. Dam li derġa' qabdu jagħtu ma biex jistennew il-Mussolini. Bisma daġġej xi tużaq. Nistgħu raħal ma nafx qed itihom. Il-bieraħ ukoll qalu kien hemm xi xedda kbira. U ġabru li xi ħadd qed tara trid tiżżewweġ int. Isma' tgħidli qalbi ħekku tara x'inhi ġrax dawn donna bis-serjetà li jagħmlu. Ejwa ħa nispiċċa s-sigarett. Madonna santammet. Daw bis-serjetà din jagħmlu ta'. Aħjar portara x'ġara. Ja, minn fejn taħseb li ġejjin? Min hemm, mur Lisa ħaffef mur. Dawk it-tiri li dwew mal-Marsa l-ħabta tad-9:15 fil-għaxija nhar il-ħadd 16 ta' April 1939 kienu l-għeluq imdemmi ta' traġedja li l-ġrajja tagħha ingħalqet ftit xhur qabel ma faqqet dik it-traġedja l-kbira li kellha tibla d-dinja kollha għal 5 snin sħaħ u li kellha tiswa tant tifrik, mewt u tbatija għall-gżejjer tagħna. Hija ġrajja xejn tas-soltu li għalkemm kienet tinvolvi żewġ koppji, iż-żerrija tagħha la kienet il-ġelożija
u lanqas xi trianglu ta' mħabba bħalma jiġri ta' spiss f'sitwazzjonijiet bħal dawn. Ġrajja li bdiet b'intenzjoni tajba u spiċċat b'toma tassew ħażina. Edi, l-ewwel mistoqsija tiegħi m'għandax taqsam xejn mal-każ tal-lum, għax hija dwar il-bini li serva ta' qorti fi żmien l-Ingliżi. X'tgħidilna dwar dan? Taħt dan il-qorti fi Triq Merkanti kien hemm ħabs ukoll, kien ħabs żgħir bl-entratura tiegħu minn Triq San Ġwan, Triq tal-Ganċ. U mbagħad fl-1853 il-qorti ġiet trasferit għal Berġa ta' Auvergne. Din kienet fejn il-qorti hemm illum il-qorti preżenti. Dik ukoll kellha ħabs taħta u matul il-gwerra dak il-bini iġġarraf parti minnu u l-qorti mar temporanjament fl-iskola primarja ta' Ħalbalzan. Mnejn aktar tard raġa ġie fil-belt, il-qorti superjuri kien fil-Berġa tal-Italja fejn kienu jisiru il-ġurijiet li qed nittrattaw aħna u l-qorti tal-Maġistrati kien fi Strada Forni. U mbagħad fis-sittinijiet il-bini tal-qorti l-bena tlesta l-bini tal-qorti li hemm illum u l-qorti ġi trasferit f'dan il-bini li kien iċken minn dak li darba kien. Imma issa hija nerġgħu lura l-aħħar xhur ta' paċi għad-dinja u għal dawn il-Gżejjer. Carmena u żewġa Roberto Grima kienu joqogħdu f'daqsxejn ta' darġ kejkna ġewwa l-Marsa, in-naħa tat-tela ta' raħal ġdid. Għalkemm kienet kellha biss 25 sena, Carmena kienet diġà om ta' 4 tfal, bħal ħafna nisa żgħażagħ ta' żmienha. Ma kinux xi sinjuri, imma tista' tgħid li kienu kuntenti flimkien. U min jaf kemm aktar snin kienu jgħaddu flimkien li kieku l-intenzjoni tajba ta' Roberto ma waqfitx kollox ħesre. Carmena! Aw, edha ma tfal fil-bitħa. Ġilba. Ara, ġilba. Aw, sabi. L-akwiet l-lom u kien? L-lom, Tfal li huma. Int, dompa ġejt illum jaqafna għala xaġa fuq ix-xarjew. Le, man għala xejki, kumma dan, għajt ma siħ, badna nitkelmu u għasnaf kif għadda l-ħin. Mbagħad tfal ta' xikunu jridu jieklu. Trix nitħlu mela, Issa rrid nerġa' nsaħħan kollox għax kollox fejt issa. Skużani, Carmen, ma vera għasnaf kif għadda l-ħin. M'hemmx tagħmel issa hux. Trix nitħolli xollek l-ispiriti. La issa nidħol jien tibżax. Iva ħud li ħsib daqsxejn ta' tfal sa dan it-tant. Xej, tilab ftit magħhom. Ħanidħol. L-aħħar raqdu kif ġennew nillu. Tridu għamiltlek daqsxejn te? Nagħmlu ftit. Il-mota x'jaħra. Mufqajt jien? Għajjeb ġijux. Minn dejjem kont nħobb nieklu jien l-istuffat tal-ġbejni tan kan Tommi. Ma trix tgħidli li ma ġiex tajjeb daqs tommak u x'għalli jista' jkun? U le, tajjeb tiegħek ukoll. Jaqbillek tgħidli hekk għax ma terġax tiklu darb'oħra minn għandi. Le, hija ħażin. Isma', nafu jien inda li waqaf tkellem. Jista' jkun ta' da ċertu wieħed Pietru Buġejja. Wieħed daqsxejn stranda. U le, miskin ġej bistram. M'għadux żejr. Għandu forsi 45 sena? Issu mhux stramp ukoll, wieħed għadu ġuvni dan hux. Ma mhux beħsu bibqa' mid-dera ta'. Ara ma se jiżżewweġ. Għalli biex naddilu kelma ma waħda. Ora li uħor ma qed tagħmilha tal-ħuttab issa wkoll. Imma dik iżgħar minnek pieġbin. Allura b'daqsek, mhux tgħidlek li qed tista'. Minn daqshekk? Ħares, ili li tfajt għajnejja fuqha. U wara kemm qed tgħid. Dik ma tgħidlix lili, nagħmellek imħatra. Għanidu ma diġ żejra. Imma gustuża ro. U fuq ruħa. Li fuq ruħa m'għandix dubju. Allura ħatadili kelma jew le? Kelma ngħaddilek kieku mela. Int mawx bħalek Bert.
Ara ħanejdlek kif nagħmlu. Inti tinef tittażmin ħanara kif ħanagħmel, u mbagħad fil-każ nerġa' nkellmek. Tajjeb għalik? Tajjeb. Ma min qed li? Ma Lela? Lela, nara brinkat tafa. Ma tantx għandi grazzja magħha dik. Isma' dana mhux insert iżżewweġa ta' Pietru. U hija insomma ma nafx. Allura mhux xorta lik. Għalija? Għalija 6-6-12 kieku. U allura. Tejjaqni hekk. Nara laxka żejjed. Pietru jgħidilha li ftit fuq tagħha insomma. Efimni Karm, tittifhem li dik tittamel sforz ftit iżjed biex tiġbed l-attenzjoni ta' xi raġel, imma dik żejra ħeneduha mhux xogħol daqshom. Allura għandha fejn tilbes dak l-affarijiet kollha skullati u dak il-ħafna pożi u żeglik laqas min jara. Karm hija, mhux kulħadd kellu x-xorti tiegħek, għadek fl-aqwa tiegħek u mdawra buliedek. Ma kemm min timpostur. Tesaġera xi ftit, billi ma ditx fl-aqwa tagħha, allura fajnejn nistidher xi ftit laxka. U kemm qed taqbeż għalija qed ngħid. Ole Karm, inti għandek raġun, imma jien ngħid li jekk issib raġel u tibqa' miegħu ngħidlek tispiċċa tazzetta. Ma nafx. U lanqas jien, ma jekk jirnexxielna nlaqgħu ma nkunux qegħdin nagħmlu daqsxejn tazzjoni tajba mal-proxmu Karm. U hija, forsi ma tafx kif iżwiġ iġibha f'posta kif qed int. Jekk irid nisimgħek titkellem jien. Jara missa mhux aħjar tixrob dak it-tex ħajk saħnek, jekk mhux ġa kesaħ. Ejja, forsi nżewġuh il-Pietru. Għandu sħum, ta' Ejja ngħidu 5 postilu. Sieta l-Spiritu Santu Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna ħsejna rahmana. Lela ma kienitx ġmil u kienet qabżithom sew 30 sena. Imma l-mod li bih kienet tilbes u żegliga tal-mixja tagħha kienu maħsuba biex ituha bixrak tar żagħżugħa u jimxu lill-irġiel biex iħarsu lejha. Kienu xi jiem wara li Roberto ltaqa' magħha fit-triq u waqqafha. Skużani, importan kelmek ftit? Inti mhux Roberto Grima? Iva. Imma inti miżżewweġ minn għalija? Iva, m'għandi daqsxejn ta' risposta lik. Importan jgħidlek? Biftit laqli u tidwir mal-lewża, Roberto qalilha dwar il-proposta ta' sieħbu Pietru Buġejja. Għamlitlu 1000 domanda, imma baqgħet ma kienx taf x'ser taqbad twieġbu, għalkemm deret li kienet interessata. Allura ftehmu li kellhom iħallu ġimgħa tgħaddi biex tilħaq taħsibha ftit. Imbagħad ittieħed tweġiba. U ġimgħa wara kien imiss lil Lela twaqqaf lil Roberto fit-triq. Qaltlu li kienet ħasbita sew u xtaqet li tiltaqa' miegħu lil Dan Pietru biex tara minnu. Sa dan it-tant, Carmela kienet ħadet parir mingħand Assis ħabib tagħha li kien qabel ma' żewġa li naqra ġiet lil proxmu qatt m'għandna nqogħdu lura milli nagħmluha. Issa bdiet tara l-biċċa mod ieħor u saħansitra bdiet tinteressa ruħha f'din l-istorja. U mingħajr ħafna tqanżih żejjed Roberto kien irnexxielu jikkonvinċiha li jlaqqgħu lil Pietru u lil Lela id-dar tagħhom stess. Allura naħseb illi xi naqra whisky kulħadd jew adessawx, Toqgħod taqla xejta. Għandi xi żewġ biskuttini ħana ramur xi nġibhom ta'. Għam il-passizzi li ġibtien mhux biżejjed. Mela allura jien neħdu xi ħaġa. Inti ftit whisky Piet, Tajjeb whisky għalija, Rob. Naqra vermut Lela. Le aħjar whisky għalija. Għawnu ma biskuttini. Xejn ta' barra minn hawn ta' fux xi ħaġa żgħira. Anzi Carmen, m'importax ngħidlek Carmena hux. Jara l-oħra, ma xi trid tgħidli xkull waħda. Ma
Kellkom xogħol tqgħod taqilha u No, xi ħaġa żgħira. Inti naqra vermut, kar. Imma ftit tax li x-xorb. Ħaġa tal-iskantament. Għalli nieħu tazza xorb mill-ewwel nistordi u l-merijiet li nibda ngħid. qed ngħid, it-tfal fejn qegħdin. Leqdin ja. Xaqqattom kmieni. Tgħidlix li mħabba fina. Xejn distrifti jien ukoll fejn taf kif iġennuni l-ġurnata sħiħa. Xtaqt rajtom, li nħobbhom it-tfal jien. Iva, tħobbhom it-tfal. U m'għandekx idea kemm. Taħdejna għandha tfal u ġi żammejthom laka biex tmur forsi taqdi xi qadja ma tafx u tgħidx kemm nħobb pjaċir nilgħab magħhom. Toġobni mara li tħobb it-tfal lili. Inti tħobbhom it-tfal Pit? X'taħseb? Meta tarhom daqshekk innoċenti, ishom anġli. Fejn taf kemm tara manġli li ktar ma tgħidilek xi ġurnata kif għamlu lili llum. Kif ġenni. Kienu jafu li ġejjin in-nies. Kienu jafu li se nidħol inraqqadhom kmieni u donna mru dejbattu ili ġennew. Xorta waħda tħobbhom karni. Ma l-oħra rax tħarek u żgur li tħobbhom xkull waħda. U meta jkollok xi ħadd ma jiflaħx minnhom tkun ħaddik rasek. Aħna noqogħdu nħarsu lejn it-tazzijaw. Bis-saħħa. Bis-saħħa ta' Petru. Xkull ma ġara nħabba fih. Bis-saħħa ta' Lela. Xi tgħidu? Ara biex ma tiġġildux bis-saħħa ta' Lena u ta' Pietru. Evviva. U minn hemm il-qudiem is-serata komplit b'aktar familjarità u entużjażmu. Għadu attenti ferm li jitkellmu fuq kollox, barra fuq dak li kienu ltaqgħu għalih. Għalkemm Pietru u Lela moħħhom ma kien f'xejn aktar ħlief f'xulxin. Kien jidher li bejn dawn l-erba' min-nies kienet nibtet bħal ħbiberija li għandu mnejn li kienet mejjuna wkoll xi ftit minn dak li kienu qegħdin jixorbu. U meta sar il-ħin biex jinfirdu u Pietru u Lela sabu ruħhom fit-triq weħidhom għall-ewwel darba, it-tnejn kienu diġà tal-fema li malajr kemm jista' jkun kellhom jerġgħu jiltaqgħu. Bil-aħjar Roberto, hux miskin. Ili nafu mhux ħażin. Anki l-mara tiegħu mhux ħażin. Msik għallew dak l-affarijiet kollha. Allura Lel, ħadd gost il-lejla? ħafna imma dak il-wiski naħseb tal-rasi. Imma tixtieq li nerġgħu noħorġu waħedna jiena u int. Xiex? Inti tafu, inti x'taħseb? Inti x'taħseb Lel? Inti tafu. Għadek ma tafx kemm konti li nixtieq biex inkellmek? Sew Pit. Lel, meta nerġa' narak allura? Mela tridu. Ara xi għandna l-lejla ħej. Żewġ amorini dawk. Baqalhom żmien ukoll. Ħallihom ħajgawdu. Insomma, aħjar mill-li qiegħed hawn naħseb bħali. U int m'għandekx li pupu jew minix gustus jew illa. Kieku forsi tin sigaretta għandem nejn nibda nara gustus. Ta' trid. Ro. Mela rqat. Ro. Irqat. Irqat. Kont irqat taħda. Għandna gost il-lejla wux. Ma tlibx. Kont nagħmlu ma tiħor il-dawk it-tnejn. Il-nies ma tistax tgħidx ma qabel tkun tafhom kan. Dejt jerġgħu jiltaqgħu. Pietru, mhux taħseb li żguru idonna ġobba? Għandi kurżità. Issa għada naraw nsaqsih. Rajtom dara Halloween flimkien. U lila almenu rajta li b'sessura ta' nies għal darba. Jien ngħid sabu l-xulxin. Waħda din dak il-vermuċ ċamilli. Dal-grok li ħadd int. Ija, ma tafx kif jagħmel x-xorb lili. Tiqgħu m'għandekx nas? Kemm surduta dak kollox.
Jisro. Jekk inbaq min irid ikomplu fl-imkien inlaqgħuhom ma' tfal ta' taf kemm dawn jisaqsuni fuqhom. Tara kemm kelli raġun jienu, ha? Wara no għaddejjem xi żewġ titfal. Li ta' fattaj. Jien ngħidlek li jkomplu fl-imkien issa tara. Fommok lalla. Forsi ma tafx kif Lela tazzetta fl-aħħar. Issa nara. Sa ma norqod jintar, għazna f'xekni toda xogħol. Lejli tajjeb Romela. Lejli tajjeb qalbi. Naf kemm ħandumu l-lejli tajjeb hux. Pietru u Lela baqgħu jiltaqgħu u ta' spiss. Bil-mod il-mod, waqt passiġġati twal il-bot mill-ħars tan-nies, bdew isiru jafu lil xulxin dejjem aktar. Kien jidher ċar li l-ġibda li kienu ħassew l-ewwel darba komplet tikber. U minkejja li t-tnejn ma kienu xadhom tfal, f'qalbhom reġgħu bdew iħossu bħal meta kienu għadhom qegħdin iduqu l-ewwel frott ħelu taż-żożija. x'qed jagħmilha Pietru lil Lela? Ejja mhux biċċa tiegħek ħares lem misi se ħares lem. Ħallihom bikwietom in-nies. Ħabbawx. Ma timmix ħaġa. ġari. Mela m'intix tara x'ġara? Le. Le, inti dillek li dawk affarijiet li għamlhom qudiem wiċċ kulħadd. Walaw kadhom farħan imxu xejn int. Kadhom farħan imxu xejn imorru jsibu rokna waħedhom u joqgħdu jagħmlu dak affarijiet waħedhom, mhux qudiem it-tfal. Iwa kalma issa. Mhux nikkalma, mel daw affarijiet ta' qudiem it-tfal jew. Isma' b'daqshekk ma waqgħetx id-dinja ta'. Ma waqgħetx id-dinja, kif sejr din dal-aħħar isu xejn mhux xejn għalik. U ejja ma ġara xejn. Mhux ma ġara xejn, ma smajtix, it-tifla ftit ilu. U dik għadha żejra innoċenti wisq qed taf xettejt. Laħi, laqasni li ma jogħġbu dawn l-affarijiet u għamilni santismu pjaċira f'żomm li meta joħorġu magħna jridu jġibu ruħhom ta' nies, speċjalment qudiem it-tfal, fimt? Iwa Karm, damilhom daqshekk bikbar, hi. Ġifieri ma nagħmlhomx bikbar, laqqas daqsxejn prudenza. Taqlax argumenti qed neħdu naqra pjaċir. Se neħelux, jien se neħdu t-tort minn lider. Le, m'għandekx tort, anzi għandek raġuni. Issara, insib il-Pietru bil-kalma u nispjegalu li aħna għandna tfal iż-żgħar u joqogħdu attenti x'jagħmlu qudiemhom, tajjeb hekk. Ix intom kwieti? Jaqgħu, tridu xi santa? ġara xi ħaġa jew? Le, xi tridu jiġri. Ix-xemx tagħmilha ġieħ ta' ras, u Karm. Miskina mela ħjar immorru.
Iva Berta raħjar immorru xej sar il-ħin anka tfal. Minn dakinhar beda l-inkwit bejna u bejn dik li marqa. Għal-bidu ħadd ma kien jaf sew x'qed jiġri. Oj, int qed tismani jew? Ejwa. Insomma, Roberto kien qalli l-mara tiegħu iddejqed dakinhar li morna l-baħar għax bist waħda lil-lela. Għarax fija b'daqsek. Imma tajnija fajna lil Santa Carmena, Verġni u Martri. Imma ħanajdlek għal-bidu kont ħadd naqra lija meta qalli imma mbagħad iżub bħala għadda kollox għalkemm sieħbi il-ħarġit fl-imkien għall-ewwel naqsu u mbagħad sfaw fix-xejn. Daqqa biżguża u daqqa boħra. F'qalb Carmena reġgħet nislet dik l-antipatija li kellha darba lejn Lela u Pietru. Ma kienet qalet lil ħadd. Għalkemm dejjem kienet tara kif tivvinta l-iskużi biex ma jiltaqgħux magħhom. Sa dan it-tant, Pietru kien staqsa lil Roberto jekk kienx jaf xi post għax kienet ifittex biex jikri. U dan sablu wieħed propju ftit il-bot mid-dar tagħhom. Carmena mill-ewwel uriet li ma tantx ħadet gost li dawn it-tnejn kienu sejrin joqogħdu ħdejhom. U l-qija komplet saħnet. Meta Pietru u Lela bdew jgħixu flimkien, ftit il-pass il-bot mingħajr ma dawn iż-żewġu. Issa dik mhux biċċa tagħna xi Ma kif mhix biċċa tagħna? Ma m'intix nisrani wkoll? Ara xarru każa, missom jistħu. Ħalla għalfejn mort tiġibhom li hawn jien ma saqajna. Mhux aħjar ma tajjaċ ma jmurx isimgħuna. Hekk irrid najja, tant sjara se nagħmel biex isimgħuni żgur. Mara li ħor x'jgħidlek, jien m'għandi xejn x'naħbi, jien kuxjenza nadifa għandu min għandu jisma' ħajisma'. Idħol minn hemm, Karm. Hawn irrid noqgħod barra l-frisk, ħadd tieħol mhux li jrid jagħmel u hekk se nagħmel jien. Iwax bil-fors trid inġelidni man-nies. Nies! Intom tgħidilhom nies intux, l-annimali u islafax tal-Afrika jagħmlu bħalhom mela n-nies, in-nies jagħmlu l-affarijiet kif suppost. Nidħol minn hemm f'ġieħ is-sema. Ara daqsxejn, x'eżempju sabiħ mort iġġibilna u taħt ħalqu liedek. Jien ma kontx naf u tkomplix tajja tax se jispiċċaw jisimgħu u taf verik. Jien naf verik, jaf verik minn daħaq bejku qallek li rid jiżżewweġ imbagħad tagħmel fattih. Li ħadd ma qal li rid jiżżewweġ. Biex issa qed jgħix ftit il-pass il-bot minna fid-dnub mejjed minn filgħodu sa flaxija. Żejjed demonju dħolna f'ġieħ kemm hemm. Demonju mhux tid-dar qiegħed, imma min qed jagħmel kontinwament ksur tal-liġi talla. Li ġara kien li jienu Lela konna sirna ninħabbu ħafna u ħafna. Jiena rrid inkun magħha ħin kollu kieku stajt. U min-naħa l-oħra ma setax tgħaddi minuta mingħajri. Miskina Lela mhix x'kellha tgħaddi. Għalhekk tajnija li nibdaw ngħixu flimkien. X'fija b'daqshekk. Imma dan ma ġobix li dik il-ħadba. Ara għalfejn spiċċat għal dal-inkwit kollu.
Għax m'għamlux bħal nies normali dawk u marru żewġ qudiem l-altar, mhux avvelok ma triq in-nies. Dawk avvelok mela jien. Ara li ma vvelina ħadd, u ma daħaq bija ħadd, jien kull moment talab ninsiblu post u nserta naf wieħed viċin tagħna. Issa mlu xamlu mhux affarija, ma rridx nisma'. Ma x'jgħidlek ir-raġel tal-familja, nisrani suppost, u qed jaqbeż għal min qed jgħix fl-iskandli. Diġà qedlek, dik mhix biċċa ta' ħadd ħlif tagħhom u tal-kuxjenza tagħhom. Daqshekk ma jfissirx naqbel ma li qed jagħmlu, ma kif qed tagħmel int qed tistidel l-inkwiet, issimx il-ġewwa hija. U mura jgħidilhom jekk għadhom ma ndunawx li sakemm jibqgħu jgħixu fid-dnub dawk iż-żewġ mażuni mhumiex se jitlu ġo dari. U għalla ħares narhom ikellmu lill-uliedi jew nkun naf li mort għandhom jew kellimtom għax bi kbira tkun. Sfugajt issa, l-estate ħad tidħol il-ġewwa. Sfugajt issa, neħħejt għall-balla minn fuq l-istonku. U nittama li min kellu jisma' semani, ħajkun jaf kif naħsibha fuq u fuq minnu bħalu. Issa x'ħadd daqshekk? Ifid ma tix tifhem. Jien dawk it-tnejn mill-ewwel mhux bulix u kontetlek lilek imma trid bellaħħili li konna se nagħmlu xi opra tajba. Għax imsik ikollhom bżonn il-karità tagħna biex hemm mara x'ħadd nissa se jwaqgħu s-saħta fuq il-familja tagħna wkoll. Mullem, inqeda bik ix-xitan u ħallejtu. Tgħid aktar ħmerijiet kan trid ġieħ kemm hemm. Ma tibżax ta' kulħadd tasal xi darba jew oħra, kulħadd irid imut u jmur qudiem Alla. Se nweġibha ħafna fjien, mhux se nħalliha toqgħod tgħid qed tagħmel karità għal dik. Dawk qed irid jinħarqu fin-nirien tal-infern tal-iskantu li qed jagħtu lill-uliedi. Imma qabel irid imur insejba u ngħidilha li hawn mhux post in-nies li jgħixu fid-dnub biex jistodikaw ix-xewqat fuq żejsa tagħhom. Tħallix il-min jipprovokana. Ħalluha toqgħod taġġarna. Għatlek imxi l-ġewwa l-inkwiet qatt m'għamel ġiet il-ħadd. Imma jien ma se tħallilha li x-xewq toqgħod taġġarna għal dik. Le, jekk ħadd tispiċċa tgħidilha xi ħaġa u twiġbek lura, nispiċċa nagħmel xi waħda minn dak li jibqgħu jissemmew ħa ismi. U minn dakinhar il-qudiem, iż-żewġ koppji qatt ma tkellmu aktar ma' xulxin. Anzi, biex inkun aktar preċiż, qatt ma qalu aktar kelma sura ta' nies lil xulxin. Meta Roberto nduna li Pietru kien jaf x'kien qed tajt martu fuqhom u li kien ħalih, l-irġiel bdew jevitaw lil xulxin ħalli naqsu l-inkwiet. Imma mhux l-istess għamlu ż-żewġ nisa. Ma felħux jigdmu daqsxejn il-sienhom u jżommu ftit lura. Qalbhom kienet ħasret b'meda għamja u truxa għal kull sens ta' raġuni li f'qasir żmien tant kibret li ma setawx iżommu aktar mistura. U minn ġol btieħi beda jingħad kliem li jweġġa' u jsaħħan l-irjus. U kemm se jagħmlu storbi dan it-tfal? Mela jafu x'ħenu jew. U amman fejn itħallihom jagħmlu li jridu. Ejja, jitlu ġewwa uliedi għax aħna ma nħobbu nagħti fastidju l-ħadd, aħna nista' l-qalbu. Kemm hawn min jippretendiha u jaħseb li aħjar minn ħadd ieħor f'din it-triq. Aħjar minn ma jibżax minn Alla li ħalqu żgur. Smajthom il-Fariżejja ħabtu fuq sidilhom. Smajthom? Aħjar milli jħabtu ras xi ħadd mal-ħajt żgur. Issa naraw li ma ras tinfaqa. L-iktarin toqgħod tiddeffes fl-imdaħal. Aħjar nidħol norqod u nħallil min ma jistax jisriħ iwaħħal fl-ajjat ta' tfal innoċenti, min flok ma jwaħħal fit-tiggis tal-kuxjenza. Il-kuxjenza għandha tiggis, il-min jipprova jaqla l-inkwiet. Jien diħna nistrieħ ma' wliedi u ħallih iħabbat jekk irid. Min m'għandux nob, jitfa' l-ewwel ġebla, ħambat naraw tal-li ma ras tinkiser. Dawn it-tip ta' konverzazzjonijiet kienu saru ħaġa ta' kuljum bejn iż-żewġ nisa jipprovokaw kemm jifilħu lil xulxin. Kull waħda tistenna lill-oħra tagħmel l-ewwel pass. U fl-aħħar dan il-pass spiċċa biex ittieħed. Għaxaw min għandu xabat ingis fil-kuxjenza ma najteħnu intom maraxu u nitpiċċaw bil-banda. Ħalli ħabba tara x'għandna dal-għadu kollha xabja tojfu. Mhux inbilli jaħslu l-ħwejjeġ ċertu nies, aħjar jaħslu ħasta ruhom l-ewwel qabel kollox. Aħjar ċerti nies jekk tista' ssejħilhom nies
illa ħalħul sieħlhom minn dak il-valenu li għandhom fħalqhom. ċerta nies għandhom bżonn ħasla sewwa minn ġewwa sa barra minn rashom sa saqajhom. Sa jgħidu ras minn ridu jħabtu n-nies, ħanaraw l-arja mbagħad. Saħjar, għax laqqas tonxol bil-kwiet ma tista'? Ara mill-bitħan parlaw bla doċ, mek ma nibżawx, hemm il-ħitan xilqa, imma u bitlet filati, għaw moti, ħaraw. Koordinejta u minnet jistidina tal-ħodu. Iva, hej, qed nistidnek biex tori intix mara, mux baba bħal ma intint. Len, mill-lider int li qatt ma rajtni u ma tajtilaw li hux. Imma smajtek tagħmel l-arja ma' wliedek. Żgur, ma xi sibhom żgħar. Tixta minn l-istan tismu pjaċiru ma tizdattatlix fl-affarijiet personali tiegħi jint ma m'għandix fuq ixtoqgħod teda jew. Żgur, kieku l-ġemel kellu jraħu dobtu jaqgħu jmut sobtu ta' żgur għax tiegħek it-teħlilin ma ġbalx id-defes imnieħrek fejn ma jesakx, imma jiena mhix wliedek taqsni baba noqgħodlok, jien ma noqgħodlokx lilek. Ejva, mhux minna niksa tagħmel bħalek int. Ejja prova ħanorik lejla xi sarraf, ejja prova. Imma fiċċek se jibqa' ta' għax mhux sempa xejn kien. Good. Għax paroli u sinħazen għanna kieku ma xejn aktar kollox vojt. Huwa laqlox nixja li kun qaxrek ħajja ja mara ħażina. Ejja prova ħelwa għaxxarni ħajja ħanorej kien. Iżgħud, tmur ta' domlu daw il-qassejt meta tmur tmur ta' domlu daw l-affarijiet ja mara ħażina ħlift nassa u s-saħħan fuq in-nies ma tagħmilx int. Ja mara ħażina nerġa' ngħidlek għax nixja li kun igirfek. Iżgħud, rinna għalek għajnek u tjoblok tikolhom. Maħmuġa, mor erja maħmuġa. Miċ għandek int għax kont għażiż nidħol għandek. Imnella Petru tiegħek ma dux ikellimkom. Petru tiegħek? Mela Petru tiegħek, Petru jkun tiegħek meta tiżżewġax bħalissa m'għandek xejn tiegħek int ħlifnu bitnejta. Isma' lejra ħirġa jowra in sewa ngħidlek jiena jowra in. Jien nejra lejk għandi għax ix ngħid ukoll. Imnella kien żewġ isablek raġel jiġbrok lilek. Isma' il-valenu imbasni fuq ħaddieħor jinser Valenus. Valenus il-sinek! Ija, ser Valenus hemmkom tibqa' kieku fuq l-iskaffa x'laqqas raġel ma kellek ħira tkaxkarta fuq l-artal. Issa jagħmel xi sena jużak u mbagħad jarmika x'għalem tajba jintal fuq il-misbla. Ikun nistaqta kif immekek ikun nista' bħalissa. Ejja, prova ħanaqbdek qabda minn xarek u riklek titriq bika xi seba' darbiet. Ejja, Gustuża ħanaraw l-arja għandek. Issa tlek milat taraw! Mhux ħajtar issa! Ħanibda minnek isek Jien roċta! Maħmuġa! Entu b'għandek maħmuġa! Maħmuġa! Għana ma kollix tikku! Ida! Mela b'għandek! Mela ma sommi! Għana ma l-istess! Ma maċċax il-bajtina! Ida! Ejja ħanara! Ej, serġejja ħankompli mekek naqbdek minn ġodik ix-xar! Biex tipprovokani ta' voċi stedinata? Ejja ħanara! Ej, serġejja ħankompli mekek! Inti ritta di mela ħolda la sajda! Int miġnuna! Int miġnuna! Sawa ngħidlek jien li inti mfażata b'seba' demonji! Issa narik il-min garaħel fl-xkun! Ħajasal Petru! Ħatara mhux ngħidlu ma li ma tibta miġnuna qed jgħix! Misna ħallejta ma' fuq it-tfal u kollu kont tolqot li xi wieħed minnhom brasek kien idura miġnuna! Dakinhar kont sibt lil Carmena qed tistennini qrib tad-dar tagħna. Dik garzata għandek miegħek. Ara kif titkellem dwar lejla tiegħek. Titkellem kif irrid kif jogħġob intom mhux li tridu qed tagħmlu ma jimpurtakom minn ħadd. Jekk ser tibda bil-kantalina tas-soltu ħanitlaq il-ġewwa. Lek Peti smani jekk tittevita xi disgrazzja fimt? Nisma' imma tittaqta dal-paroli fil-vojt. X'namlu aħna mhix biċċa tiegħek. Lek Peti tismani fimt? Kar, neħħidek minn fuqi. Tajt dik l-għandek miegħek. Kar, jekk mhux se tħallini bi kbira se tkun. Tajt dik il-maħmuġa l-għandek miegħek. Għadlek niżel idejk minn fuq qabel ma nagħmel xi waħda minn tiegħek. Ara fżali darbohra bi kbira se tkun fimt? Tista' tgħidli xi xjafek inqala? Mara l-għandek miegħek għax laqqas martek ma nista' ngħidlek li. Jekk ser terġa' tibda bil-paroli fil-vojt, ħanitlaq lem. Dik degħodu tefat li fl-iskut dak ġarrasi biex toqtolni. U inti ma miltila xejn naħseb. Peta fżax darbohra bi kbira tkun fimt? X'inhi tgħidli l-giddieba? X'inhi tħaff ħarref kontri għadin l-insin tal-lifa? Le li tħol ġewwa. Int giddieba, int mara ħażejna. Dik degħodu prova toqtolni b'daqqa fl-iskut. Bajx tassas kontrija ma' kulħadd, anki ma' Petru tiegħi ġejt tassas issa, ma taħmlhomx għalhom kuntenti jaqgħu n-nies int. Le li tħol il-ġewwa. Inti li l-lejla taħsibha tal-ġebel jaqgħu.
Tippretendi li toqgħod ninkiżem ma' kull nifs li tieħu u ma tkellmekx. Int ma ntixet lek Petux. Għandna ma qatlitniex dal-għoddu dik, moritla fuq il-bejta ta' meħġiġ mal-art. U int ma mintilha xejn. Insomma, Pet, is-sinti ta' fuq responsabilta ħan nitfaħħa fuqek. Ara, jekk għandek xi ħaġa xi tajt mur lasa wajda lill-pulizija għax issa xebbajtni. U mbagħad ngħidulhom aħna x'tib ta' persuna int. Tidħol ġewwa lejl. Wekk għamlet jaħħadba li ma stennit salada meta jien ma nkunx id-dar u min jafx qaltilhom. Jien fejn kont naf ser jiġri meta tila biex tmur laqsa. Miskina Lejla tiegħek qatt ma bleddeni lil-ħadd. U sabet li d-ċuż taqbad maħħa bħal-qarnita biex jissadu għini. Għalli għabdu għini, ċnuna għabdu għini. Għax il-pulizija kienet ħadet passi fuq ir-rapport li għamlet Carmena Grima u marru jfittxu lil-Lela Buġeja d-dar. Imma din ma li fetjitilhom tant għamlet xenata kbira li spiċċat rikoverata fl-isptar tal-moħħ taħt osservazzjoni. Għanta dil-bala, dejt il-giddiba li għawaw. Mux diskorsa dil-giddiba sawet l-kid. Samura li għaw naħtafa minn sidera diki. Itlaqni toqx meskata fija. Toqx it-tefta fija daħtlek. Għandix nikkalma jien, għax nġimakom ħallejni. Bil-kalma kalma bil-forza. Toqodni bil-forza. Ħallejna trejt, nitfall il-ġab. Ix ħalluni, toqx it-teftu fija. Ija toqx it-teftu fija da, ħalluni. Pietru kien spiċċa b'qalbu maqsuma mingħajr Lela u ma seta' niżżel din il-firda bl-ebda mod. Ma bija għatrit tabela dik il-ħalba. Għada ma tafx dik sa fejn nista nasal jien meta xi ħadd jagħmel lid-deli. Għaliex għadu lil-Lela. Għaliex. Għaliex ma jridx ħallina ngħixu fil-kwien id-destin. Ismi, jillest l-imbus linjam tal-forka, l-imbasta li tħallas minna li Carmena Grima jintalli għamlik. Carmena Grima kienet mietet ftit wara l-isptar ċentrali. Dak il-ħin żewġa ma kienx id-dar u għal-bidu saħansitra suspettaw fih, imma kellu alibi li kien qiegħed ma' xi ħbieb. Imbagħad Pietru Grima ammetta kollox mal-pulizija li anka kieku stess kellha diġà biżżejjed provi kontrih biex tipproċedi. Kien instema' jaħlef fil-pubbliku li rid jitħallas minn Carmena Grima u li kien lest saħansitra li jieħu l-forka. U bin Carmena stess raħ iwettaq dan id-delitt. Imma waqt il-ġuri bdew ħerġin id-dubji serji dwar jekk Pietru kienx sensih meta kommetta dan ir-reat. Id-difensur tiegħu, l-avukat Flores, biex isaħħaħ din it-teżi, ressaq provi li juri li fil-familja tal-akkużat
kien hemm min kien isofri minn żbilanċ mentali u li l-akkużat stess fit-tfulitu ma kienx meqjus bħala kompletament normali. Edi, l-akkużat instab fi stat mentali tajjeb biex jgħaddi ġuri. Min kien jiddeċidih dan? Din kienet deċiżjoni tal-ġurati. Ġifieri li kien jiġri huwa da. L-avukat difensur għajjem il-kwistjoni tad-demenza, l-akkużat jindbat għall-osservazzjoni fl-isptar mentali, il-qorti taħtar tobba biex jagħmlu rapport fuq il-qada mentali ta' l-akkużat, u mbagħad jibda ġuri b'9 ġurati jinqraw ir-rapporti tat-tobba mill-istess tobba, biss hija deċiżjoni tal-ġurati jekk l-akkużat ikunx fi stat mentali tajjeb jew le. Jekk il-ġurati jgħidu iva li ma ġarax f'dal każ, jibda ġuri ieħor b'ġurati ġodda. Din id-darba mhux l-istess ġurati, imma f'dan il-każ ġara li il-ġurati għatawa li da ma kienx fi stat mentali tajjeb. Issa, li din kienet tiġi ta' spiss, qabel xejn jridu ngħidu li dana kellu kif tiġant qal id-difiża ta' Giusy Flores, l-avukat Giusy Flores li kien avukat mill-aqwa fil-kriminali, ġifieri nistgħu ngħidu li għal dak iż-żmien da kellu l-aħjar difiża li seta' jkollu. Fl-modi din il-kwistjoni tad-demenza kienet titqajjem aktar minn tal-lum, b'mod speċjali fejn il-każ ġifieri prima faċli jkun jidher li dan huwa ħati. Mbagħad kien hemm eċċezzjoni waħda fil-każ tal-każ Joe Zaytun li qatt irridu nisimgħu aktar dwaru, fejn l-avukat għajjem dil-kwestjoni ta' demenza, ġifieri ta' mart mentali, fi stadju ħażin tal-ġuri għaliex kien diġà beda il-ġuri u l-qorti ma ċettax din il-kwistjoni ta' demenza u dana stab ħati u għal-uħ. Irrid ngħid ukoll li dan indbat fi sptar mentali. X'kien jiġri dan kien jibqa' hemm għal-omru? Le, seta ma kienx il-każ. Kien hemm min għamel, kien hemm każ partikolari fejn l-akkużat dam hemm kważi 70 sena ġo sptar mentali, il-famuż każ tal-Abbatini ta' Ħażabbar, kien għadu daqsxejn ta' tifel meta wettaq id-delitt kellu 17-il sena, kienet il-prosekuzzjoni li qajmet il-kwistjoni tad-demenza, mhux normali li ssir da, għaliex kienet taf li dana ta' 17-il sena żgur li ma setax jieħu l-forka. Allura tqajmet l-eċċezzjoni tad-demenza mill-prosekuzzjoni u dan għamel hemm mas-70 sena. Biss imbagħad kien hemm każijiet oħra fejn ma damux damu forsi 10-15 sena u wara t-tobba sabuhom tajbin u nħelsu. U hekk wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm f'din is-sensiela, fismi u fisem Edi Attart, jiena nsellmilkom u nistedinkom biex terġgħu tingħaqdu magħna għal programm ieħor Delitti f'Malta.